Wara 5 snin issa sa nroddu ħlura lill-poplu tagħna. U nrodduhulu bir-riżultati kollha li għandu fit-teżor tiegħu f'dal-5 snin. Pajjiżi oħrajn aqas joħolmu li akkwistaw daw ir-riżultati, pajjiżi oħrajn daħlu miżati ħafna iktar għoljin għal min jistudja l-università, pajjiżi oħrajn żiedu r-rati tat-taxxa, żiedu l-income tax, żiedu l-VAT. Il-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista dak it-test ma fallihx. Għadda minnu u għadda minnu with flying colors. Il-valuri tagħna meta ġejna għall-prova u rejna li aħna nemmnu fihom. U flimkien kien possibbli li nirbħu r-riċessjoni, flimkien kien possibbli li nagħmlu isem għalina waqt il-kriżi tal-Libja, flimkien kien possibbli li ntejbu l-ambjent tagħna, flimkien kien possibbli noħolqu x-xogħol, flimkien kien possibbli li nżommu l-finanzi tagħna fis-sod. Min qed jissuġġerixxi li nbidlu direzzjoni meta għandna dar riżultati huwa irresponsabbli. Meta tuħu għażla tajba jgawdi minnha kulħadd. Imma naturalment kif qed naraw f'pajjiżi viċin tagħna meta tagħmel għażliet ħżiena ibati minnhom kulħadd. U jekk insemmi l-impjiegi, u jekk insemmi l-ambjent, u jekk insemmi t-turiżmu, u jekk insemmi l-isptar, u jekk insemmi l-mediċini, u jekk insemmi l-kanċer, u jekk insemmi l-proġetti, u jekk insemmi ż-żgħażagħ, u jekk insemmi l-gradwati, u jekk insemmi l-fabbriki, fatti. Morru, arawhom, tmissuhom, daw mhux aħbarijiet sbieħ, daw mhux teoriji, daw fatti, daw riżultati li pajjiżi oħrajn ma ġabux.